L-ewwel riżultati forensiċi jindikaw illi l-għadam li nstab fil-baħar f'daħlet qorrot fil-limiti tan-Nadur Għawdex il-ġimgħa wara nofsinhar huma ta' raġel. Dan kien ikkonfermat ukoll mill-Pulizija s-sitt filgħodu hekk kif komplew l-investigazzjonijiet dwar din is-sejba. Misħarriġ li jagħmel One News jirriżulta li mill-eżamijiet li saru fl-aħħar ħinijiet fuq l-għadam instab traċċi ta' laħam illi jindikaw illi l-għadam mhuwiex antik. Peress li fdalijiet huma friski, l-istess sorsi qalu li l-investigaturi qed jaraw l-aħħar każijiet ta' persuni nieqsa. F'dan il-każ se tkun ix-xjenza forensika fosthom id-DNA sabiex ikun stabilit ta' minnu l-għadam hekk kif kien hemm ir-ras nieqsa. Il-fdalijiet instabu fil-baħar u għalhekk intalbet l-assistenza tal-Forzi Armati li ġabru l-għadam u għaddewh lill-Pulizija. Sorsi illi tkellmu ma' One News qalu li l-investigaturi mhuma jeskludu xejn anqas li dan jista' jkun każ ta' qtil. Il-Maġistrat José Demicoli li qed tmexxi l-inkjesta qed tkun informata b'dawn l-aħħar żviluppi.